Il-kumpanija Stargate Studios li toffri bosta servizzi fl-industrija tal-films f'pajjiżna bdiet topera minn faċilitajiet ġodda fil-Mosta Technopark. Il-kumpanija li bdiet topera f'Los Angeles u Beijing 30 sena ilu bdiet l-attività tagħha f'Malta madwar 6 snin ilu u llum għandha msieħba madwar id-dinja. Il-kumpanija tħaddem 30 impjegat f'pajjiżna u toffri servizzi ta' effetti viżwali, servizzi ta' produzzjoni l-industrija tal-films u tat-televiżjoni madwar id-dinja. Fl-aħħar snin ħadmu fost oħrajn fuq is-sensiela televiżiva popolari Taljan Medici u fuq it-tieni staġun tas-sensiela Spanjola Il Principe li xandret fuq Kanale 5. Fil-fatt, il-proċess ta' wara tal-film sar f'Malta bis-sem ta' din il-kumpanija li ppjanat u ħadmet fuq ix-xeni bl-effetti meħtieġa. Fi żjara lill-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona u l-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia għamlu fil-faċilitajiet il-ġodda tal-kumpanija setu jaraw il-faċilitajiet ġodda li investit fihom fil-Mosta Technopark. Il-Kap Eżekuttiv ta' Stargate Studios f'Malta, Matthew Pulicino, kellu kliem ta' ringrazzjament tal-Gvern u għall-għajnuna li nataw biex setu jagħmlu dan l-investiment. Li bl-għajnuna tal-Gvern ukoll irnexxielna nħolqu dar ġdida għal tal-xogħol u l-impjegat li għandna. Aħna flimkien naħdmu fuq proġetti internazzjonali, ħafna drabi fl-Ewropa, però anki internazzjonali fejn nagħmlu l-effetti viżivi, l-visual effects u l-artisti, digital artists tagħna li jinfittxu biex inħadmu fl-industrija tagħna li huma nies diffiċli ħafna biex issib anki lokalment. Nġibuhom u nittrejnjawhom ukoll u flimkien nagħmlu proġetti li jidhru kemm fuq it-television lokali ma' ħafna iktar fuq it-television barrani Ewropew u anki f'pajjiżi oħra tad-dinja. Il-kumpanija se jkollha bżonn aktar ħaddiema jaħdmu magħha u għaldaqstant il-ħsieb huwa li tiftaħ akkademja biex ikun hemm aktar ħaddiema kwalifikati. Hemm bżonn li nittrejnjaw iktar Maltin. Fil-lokal huwa diffiċli ħafna li tieħu il-training biex taħdem f'din l-industrija, aħna li diġà tallimna ċertu affarijiet lesti li naqsmu l-arfin li għandna ma' nies li għandhom il-passjoni li jsiru artisti u għalhekk ħankunu nindirizzaw dal-bżonn b'akkademja. Il-Ministru Chris Cardona faħħar ix-xogħol li twettaq din il-kumpanija u sostna li l-Gvern ħadem fuq strateġija biex fost oħrajn l-użu limitat ta' art f'pajjiżna jintuża minn entitajiet kummerċjali li jippromovu d-diversifikazzjoni teknoloġika u bilan li jtejbu l-ambjent kompetittiv ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.